MotorsMT ringrazzja lil Enemed, Hot Wheels Garage, GP Karting Malta, Vigo Menswear, World Pro Racing u SecureTech Security Consultants. Illum għandna Rally Monaco, bħala karozza Rally Monaco hija karozza fil-fatt unika u Malta u hija wkoll ftit karozza li hija wkoll madwar id-dinja. Imma għandna lil Joe Scicluna li huwa l-proprjetarju tal-karozza. Joe li huwa ħabib antik tiegħi ħana jgħidu hekk, ovvjament aħna it-tnejn membri fil-Old Motors Club, u Joe dawk il-membri xi ftit jew wis attivi wkoll fil-klabb tagħna. Nafu koll illi fil-fatt għalik James għallija u koll ġob il-Bitrajan fekku, ekku, ovvjament hemmhekk kelkom esperjenza mill-lisba. Ġo, però l-għu id-naw nek marra ili Monaco. Kif diġa jtina karozza xiftit mux komuni? Le, miex. Mela, għajden naftit l-istoria, naf l-intenti zaċe, waħdan kaf l-istoria tal-Rally, għappart il-Rally Monaco. Iva, Rally eventualment umma familja. Okay. Rally Family, li daw bħalma bdow fil-negozju tagħhom u fix-xogħol tagħhom bħal Ford, kien hemm l-ewwel Ford il-missier u baqa' mbagħad kibret u saret a large manufacturing company. Ir-Rally baqgħu iktar ġol l-familja ngħidilha jiena. Ir-Rally propjament kienu fl-1883 hekk bdew bicycles u kienu l-missier l-fondatur kien fuq bicycles u mbagħad beda bil-motor bikes kif nafuhom minnu dilettant tal-motuli jafhom ir-Rally. So u kienu designers. Huma iktar kienu jmorru designs ma jipproduċu wkoll naħa tal-bicycle. Imma mbagħad wieħed mit-tfal, Persil, għamel fil-1890s, fil-bidu tal-1890s, għamel il-four-wheel, jgħidu la bike. Ma għalih kienet il-four-wheel bike. Li għal-kem għamela u saqqa fit-triq u għek, missiru zammu. Jisa il-kelma jgħidlek, he refused to be on production. Right. Just għamel model ta' palada. Imma. Għax minn dawk il-prototype li għamela għal-market. Ekku. Imma baqgħu fuq u kienu jiddiżinjaw. U mbagħad eventualment il-missier eżatt fil-1900s kien ħareġ il-famużi spokes wheels li daw u introduċjon fil-karozzi li kien ukoll jissupplixxi bħal Rolls Royce u kien tantu hekk meta tara Rolls Royce l-fattizzi tagħhom di tixba ħafna Rolls Royce u Levis u fil-fatt il-gwerra hemm ħafna similarity. Hemm dawk is-similarity meta tara l-MGs u hekk u dan. Imma huma bdew jissupplixxu r-roti, huma kienu wkoll designers fuq il-magni. Meta tara l-magna, ejja ngħidu din bdew il-manufacturing dates tagħhom huma minn 1926 sa 1934. Issa, tal-bidu daw li tgħid magna, twin cam, side valves, u tiskanta kif il-mounting tagħha. Tgħid ma daw veru kienu avvanzati. Huma kienu jissupplixxu ħafna teknoloġija lill-Leyland dak iż-żmien. All right. Huma kienu jagħtu supplixxu anki jagħmlu xi parts u anki daħlu ħafna. Imma dik tip ta' magna kienu ħarġuha lightweight. Mhix magħmula kienet għall-Malta. Tgħid li forsi Malta tgħid li għaliex. Għax din hekk m'għandix ċinek jew fannijiet, xejn radiator direct. Direct drive. U anke l-kammijiet mhux belts, kollox gerijiet u laqqas xinga waħda m'għandha. Naturalment tagħmel iktar ħsejjes u l-magna mill-oħra. Imma sfortunata għal-Malta daqxej antipatka biex issuq għat-temperaturi tagħna. Iva, hekk inti miexi għax ma tisħon. Imma hekk inti wieqaf fit-traffiku li qabel ma kien hemmx traffiku. Illum hemm traffiku. Din
La pompa ma kella xej. Allura l-last fun. Allaw Malta jħasset għaxej kelli l-ilka ħaġa li għamiltela fil-magna għamiltela electric fan biex di mekki tkun dik isħana għara bħallum. Bħallum ja bellezza, mandiċ problemi, zomluk il-temperatura. Imma kki tkun sħana jew waqaf fil-traffiku li hija just idling. Ħad tibda tisħon u titla temperatura. Kifet tara temperatura qiegħda fuq u inti tara sowa. U kif qed ngħidu? Nevitaw ħafna wires u cables minn barra l-ġewwa jiġifieri. Aha, dessa. Issa din ġiet manifatturata din karozza żmien ta' bej 27 u 31. Qabel kienu jdumu ma jirreġistrawa karozza wara li toħroġ u hekk ma kellhomx deadlines. Ġiet irreġistrata fit-31. Imma li skantajt jien ukoll għall-età li għandha li di bid-distributer. Tal-bidu tal 1926 kienu joħorġu bil-magnito. Imma din għandha t-teknoloġija tal-distributer u tal-SU. Korporatur SU. Jiġifieri daw mit-teknoloġija ta' Riley bdew joħorġu u taf inti jiskop. Imbagħad karozzi oħra jew jew manufatturaw għalihom. Li kien hemm Persil, Riley u Hoch, William, kienu li huma kull dejjem jivvintaw. Daw it-tip ta' karozzi ma kinux karozzi li jiġu on production, mhux production, inti tordna. U jagħmlu wielek to your liking. Tista' tagħmilha l-karozza body aluminium medgards ħadid u saqaf kollha kienu joħorġu saqaf drap fiber. Fiber dak. Jew inkella tista' tkun minnaw lura kollha fiber. Fabric. Fabric mixjabil fabric, mhux aluminium body. Di aluminium body, ħafifa ħafna u għal-magna li għanda kienet timxi ħafna. Għalli għanda magna ta' bej 8 u 10, għax u ma jisibuwa 10. Imma bdiet blade, bin 9, sorry, 9 u 10. Imma hija avvanzata għal 10 din. U hija karozza ġifieri batanċ hawn minnhom ħafna, allura hija body il-xasi ħadid, frame kollu njam, ġifieri jekk tara ġewwa u hekk kollu njam bil-bibim kollox just miksin. Bħala karozza meta xtrajta kien fil kundizzjoni ġew jew il-ħanejlek. Huma jgħidu lek it was restored. Għamlu la restoration. Imma restoration li kella ma kienx restoration li nafu aħna Malta. Li l-affarijiet li jkunu iktar għamulin kif suppost fin. Aħna u Malta ovvjament magħrufin li kif indruwa maħna l-karozzi. Mistardu li ħadd ma jduru mħadna fil-fatt. Kont taħroġa jisa. Nisa mis-xogħol tu. Jiena avviċinajt ħafna li nagħmilha f'dak l-istat u niftakar li din qed noqru fil-mitsena u dan kun ġurnata hekk toħroġ biha. Perfekt mort ixbetek biha ġew fejn ħobbu. Ma ngħidlek. Inti minn Marsa Skala. Minn Marsa Skala jiena għandi ġbet għall-kottonera, nħobb imur dik il-parti tal-isla l-antika. Nidħol il-birgu. Għandi tratt veru għal-qalbi qiegħed bin-deputijiet kollha tiegħi. Quddiem San Giovanni, il-bitta San Giovanni il-gate. Fil-fatt rajnik u korajna xi ritratti użajta wkoll fil-proċett ta' tan-neputijiet. Iva, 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 it-neputijiet riduha. Riduha. Anzi nannu. Jina kundi bil-karozza tija. Bil-karozza tija. U darba kont għamilt surprise l-waħda waqt iż-żmien tal-COVID li din kienet ħadd iżżewweġ fiż-żmien tal-COVID. U
Saqti vetħa t-zowġ għax ma t-zowġ jammu motiħu u mort for a surprise, mort għalli għaddar taħbib tħana u ħadet għos u t-tiċ taħħafi Nistani maġin Għalek, ġibirina, just for a hobby Il-hobby tija ju għalli għonke t-tuqota ħaris liħa għattifemi u għal il-pjaċir tijaj. Ekku, le, aħna ġaw kifett inti dis-sorpriza lil-ħabiba ta'kom li għamilt, aħna jem nuħa ġoħra di l-karozzi, aħna ma tkunx qiegħed, kif ngħidu qed, hija proprjetà tiegħek, però inti inkarigat li tibżaliha l-karozza biex ngħadduha għall-ġenerazzjoni l-futuri, għax hekk ma jkunx hawn nies bħalek il-karozza bħal din jieħdu ħsieba. Iva, nagħmel appell, għax daw il-karozzi huma prezzjużi. Prezzjużi naħosni. Għax hekk ngħidu l-mara iktar minn diamant. Tgħidli għaliex. Għax diamant sabu diamant ieħor, imma din karozza mhux ħassib oħra. Għax daqshekk spiċċa. Id-diamant jadhom isibuhom. U diamant minnu nnifsu m'għandux bżonn kura bħal m'għandha bżonn din. Appuntu. Diamant forsi ġibtu, żammejtu ġo jewel box, box diġo xi sejf. U għandna għandna. U ħajib hemmhekk din tgawdija waqt li tieħu ħsieba. Prosit, u għandna oħra li f'Malta meta tara sa dalgħodu stess meta kont qed nimsaħ ftit, wieħed Ingliż Ekku. This is a Riley Monaco. I haven't seen one, an ancient, naturalment. I haven't seen one for long years. Issa dan, bada jgħu della letratti u bada kil-ħim, kważi sħajt minnu, ma. Veru, għalihom nostalġija. U din nostalġija, jgħet igawdija kullħat. Motors MT, ringrazzja lil, Enemed, Hot Wheels Garage, GP Karting Malta, Vigo Menswear, World Pro Racing, or SecureTech Security Consultants.